Id-drittijiet tal-ħaddiem meta jintemm impjieg jew meta jitkeċċa, il-lif għall-mart u l-korriment, il-ħlas tal-overtime u lif fi btajjel pubbliċi u kjarifiċi fil-perjodu tal-probation. Dawn huma biss uħud mill-punti li għaddejja diskussjoni dwarhom brabta ma' riviżjoni tagħhom fl-għadd dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali. Reviżjoni li kienet imnebħa mill-bidla fil-bżonnijiet tal-ħaddiema u min ħaddem u mill-introduzzjoni ta' xogħlijiet ġodda li mhumiex kuntemplati fil-liġi preżenti. Il-proċess brabta ma' reviżjoni beda s-sena li għaddiet b'numru ta' laqat u konsultazzjonijiet li tmexxew mill-Bord ta' Relazzjonijiet dwar l-impjiegi bis-sem ta' trade unions, min ħaddem u rappreżentanza min-naħa tal-Gvern. Issa d-diskussjoni għaddiet għal livell nazzjonali kif fissret il-Ministru Helena Dalli. Warna dawn il-proposti sabiex issa namlu din il-konsultazzjoni ma' numru aktar wiesa ta' nies ħalli fl-aħħar niffinalizzaw u dawn l-emendi li qegħdin jiġu proposti jiġu ippreżentati fil-kabinet. Fi kliem il-Ministru Dalli dawn huma proposti li jkomplu juru r-ruħ soċjali tal-Gvern għax jinkludu emendi kontra l-abbużi ta' ħlas mhux indaqs għal xogħol ta' valur indaqs, titjib fil-protezzjoni għall-impjegati b'kuntratti għal żmien fiss u l-ħtieġa ta' kjarifika tnaqqis fil-paga fost oħrajn. Helena Dalli fakret kif it-titjib tal-kundizzjonijiet tax-xogħol dejjem ingħataw l-ogħla priorità mill-Gvern, tant li l-Gvern nefaq ma' 18 miljun euro biex fl-aħħar 3 snin bdiet il-ġlieda kontra l-prekarjat. Dan fil-waqt li mis-sena d-dieħla mistennija tibda diskussjoni nazzjonali dwar il-paga minima nazzjonali. Fil-Presidenza tal-Kunsill Ewropew, il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema mistennija jingħataw priorità fuq livell Ewropew ukoll.